Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova attenkej. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U tiegħu ninġabru flimkien għal il-Qudiesa llum niċċelebraw it-tifkira ta' Sant'Agata, Verġni u Martri, qaddisa żagħżugħa, waħda mill-patruni ta' Malta, patruna wkoll ta' dawk kollha li jsofru mill-breast cancer, li bix-xieraq nitolbu mod speċjali għalihom anki f'din il-Qudiesa, fi żmien il-persekuzzjoni fi Sqallija kontra l-insara ħarbet anki lejn Malta u għexet f'xi għerien lejn in-naħat tar-Rabat, għalmet lit-tfal u liż-żgħażagħ ukoll fuq Sidna Ġesu Kristu, u allura ejjew nduru lejha biex tkompli tinterċedi għalina u għal pajjiżna wkoll biex aħna nkomplu nżommu sod fil-fidi tagħna f'Ġesu Kristu kif għamlet sal-martirju tagħha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt il-mirjieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għatina mulej il-maħfra ta' dnubietna għat-talb tal-Verġni u Martri Sant'Agata li dejjem sabet grazzja quddiemek għas-safa ta' ħajjitha u għall-qawwa li wriet fil-martirju tagħha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slatin. David meta wasal biex imut lill-ibnu Salamun għamillu dawn it-twissijiet. Jien wasalt biex naqbad it-triq li minnha jgħaddi kulħadd. Qawwi qalbek u oħroġ ta' raġel. Ħares il-liġi tal-mulej Alla tiegħek. Imxi fit-triqat tiegħu u oqgħod għal-liġijiet, għat-twissijiet u għad-digriti u għal-preċetti li jagħmel hu. Hekk kif hemm miktub fil-liġi ta' Mosè, biex f'kull ma tagħmel u kull fejn iddawwar wiċċek issib ir-risq, biex il-mulej iżomm il-wegħda li jagħmel lili meta qalli, jekk uliedek iżommu triqthom u jimxu bis-sewwa b'qalbhom kollha u bruħhom kollha, ma jonqos qatt wieħed minn nislek fuq it-tron ta' Iżrael. U David strieħ ma' missrijietu u difnuh fil-belt ta' David. Iż-żmien li dami saltan David fuq Iżrael kien ta' 40 sena. Għal 7 snin saltan f'Hebron u għal 33 sena f'Ġerusalem.
Imbagħad Salamun tela fuq it-tron ta' David missieru u s-saltna tiegħu issaħħet sewwa. Il-kelma tal-mulej. Lill-Alla. Mulej int taħkem fuq kollox. Mulej int taħkem fuq kollox. Imbirek int mulej Alla ta' Iżrael missierna minn dejjem għal dejjem flimkien mulej int taħkem fuq kollox. Tiegħek mulej il-kobor u l-qawwa, il-ġieħ, is-sebħ u t-tifħir, kull ma hemm fis-sema u fl-art, flimkien mulej int taħkem fuq kollox. Tiegħek is-saltna mulej int kap fuq kulħadd, minnek lana u s-sebħ, flimkien mulej int taħkem fuq kollox. Int taħkem fuq kollox fidejk il-qawwa s-saħħa, fidejk is-seta li tkabbar u l-kulħadd issaħħaħ flimkien mulej int taħkem fuq kollox. Is-saltna ta' Alla waslet jgħid il-mulej. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ it-tnax u beda jibgħathom tnejn fil-waqt li tom is-seta fuq l-ispirti ħżiena. U wissihom biex ma jieħdu xejn magħhom mat-triq ħlief ħatar, la ħobs, la ħorġa, lanqas flus fi ħżiemhom, imma li jilbsu l-qrieq u ma jxiddux żewġ ilbiesi. Qalilhom fejn titlu f'xi dar ibqgħu fiha sa ma titilqu minn hemmhekk. U jekk xi post ma jilqakomx u ma jisimgħukomx, itilqu minn hemm u farfru t-trab minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela jxandru biex in-nies jindmu u keċċew bosta xjaten u dilku ħafna morda biż-żejt u fejquhom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu tal-lum itina pjan ta' evanġelizzazzjoni. Kif aħna nwasslu il-bxara tajba lill-oħrajn. Jibda billi isemmi dettall importanti ħafna li l-12 ma kienx qed jibgħathom individwalment imma kien qed jibgħathom tnejn. U dan huwa punt importanti ħafna illi wieħed għandu jirrifletti dwaru. Meta aħna nkunu qegħdin naħdmu flimkien tnejn bħala minimu, siltiet oħrajn mill-Iskrittura jgħidulna li fejn tnejn huma miġburin f'isem il-mulej qiegħed f'nofshom, qiegħed magħhom. U allura l-importanza tal-ħidma flimkien biex inwasslu l-bxara tajba. Għaliex? Għaliex tnejn u forsi anki iżjed ukoll. Għaliex it-talenti li hemm f'kull bniedem jitpoġġew fin-nofs, jingħaqdu flimkien u dak li jiena kapaċi jien forsi m'intix kapaċi tagħmlu int u dak li kapaċi tagħmel int m'iniex kapaċi nagħmlu jien. U allura din il-ħidma flimkien fil-bxara tajba fl-evanġelizzazzjoni, it-talenti li l-mulej oġbu jagħtina inħadmuhom imma nħadmuhom flimkien u allura jkollhom effett iktar qawwi. Jiżdiedu fis-saħħa tagħhom, jiżdiedu fl-effettività tagħhom biex inwasslu l-Evanġelju lil bnedmin. Anki tnejn ukoll hija importanti għaliex jiġu mumenti fil-ħajja ta' kull bniedem li jew jgħajja jew bniedem jibda jibża xi ftit jew ikollu xi dubju anki mill-fidi u fil-mixja tiegħu tal-ħajja. U allura dan is-sapport li aħna nagħtu l xulxin f'mumenti diffiċli
Huwa importanti ħafna biex insaħħu l-xulxin nipperseveraw flimkien fit-twemmin. U dan huwa wkoll punt importanti ħafna li tnejn u iżjed biex inkunu dan is-sapport illi aħna nagħtu lil xulxin f'din il-ħidma, f'din l-evanġelizzazzjoni. Imma anki wkoll minna nnifisha li nkunu tnejn u iżjed u mhux inkunu għal rasna, naqtfu għal rasna, li nkunu tnejn jew iżjed hija x-xhieda fiha nnifisha stess. Ix-xhieda li aħna nagħtu meta Ġesu qalilna minn dan jarfu li intom dixxipli tiegħi, mill-għaqda ta' bejnietkom, mill-imħabba ta' bejnietkom. U din hija wkoll importanti ħafna fix-xandir tal-bxara tajba, illi aħna nagħtu din ix-xhieda li aħna maqudin flimkien. Imbagħad jagħtihom ukoll illi ma jieħdu xejn magħhom għat-triq. Din ukoll hija xi ħaġa importanti li wieħed irid jirrifletti dwarha, illi iktar ma jkollok xi ġor miegħek inqas se tkun tiflaħ tagħmel il-vjaġġ. Iktar se tajja malajr u allura x'irid jgħidilna hekk bħala dixxipli. Neħħu dak kollu li huwa żejjed. Neħħu dak kollu li m'għandkomx bżonn. Għallhom biss ħudu magħkom ħatar. Il-ħatar jiġifieri l-awtorità, tajjeb il-bastun l-awtorità tal-kelma ta' Alla nnifisha. Dik biss hija l-iktar importanti fl-evanġelizzazzjoni. L-affarijiet l-oħrajn jistgħu jkunu għajnuniet, imma daqskemm jistgħu jkunu għajnuniet jistgħu jkunu aljenazzjonijiet. Daqskemm jistgħu jkunu għajnuniet jistgħu jkunu xkiel ukoll li jgħajjuna jieħdulna l-ħin u anki allura l-attenzjoni tagħna ma tibqax fuq l-evanġelizzazzjoni, fuq il-bxara tajba, fuq il-kelma ta' Alla, imma tintilef fuq affarijiet tad-dinja, affarijiet oħrajn illi forsi m'għandniex bżonn. U hawn nistaqsu, jekk hemm xi affarijiet fil-ħajja tagħna li mhumiex daqshekk importanti, mhumiex daqshekk bżonjużi u qegħdin itelfuna mill-mixja spiritwali tagħna milli nkunu ta' eżempju tajjeb u nwasslu l-bxara tajba. Imbagħad iktar tard fil-Vanġelu jgħidilhom ukoll li jista' jkun hemm min ma jilqakomx, jista' jkun hemm min ma jismakomx. U allura jgħidilhom isma' dawk illi jilqawkom ibqgħu f'dik id-dar sa ma titilqu minn hemmhekk. Di dejjem ħawditni xi ftit. Ovvjament inti mhux f'dik id-dar mhux sakemm ħatitlaq ħatibqa' hemmhekk. Imma meta taħseb ftit fuqha, forsi llum għandna bżonna iktar u iktar. Meta tkun f'dar, meta tkun qed tkellem il xi ħadd, importanti li moħħok u l-attenzjoni tkun f'dik il-persuna. Illum xi kultant anki tkun f'restorant u tkun f'postijiet pubbliċi u tara anki tnejn arajjes jew miż-żewġin qegħdin fuq l-istess mejda, imma iktar moħħhom fil-mobile tagħhom milli fil-li jikkomunikaw bejniethom. Jiġifieri mhux biss illi jien nkun fid-dar, mhux biss li nkun mal-persuna, imma nkun preżenti u bl-attenzjoni lejn il-persuna ukoll. U naħseb li din llum għandna bżonna naqra iżjed, għandna ħafna affarijiet xi aljenawna f'idejna stess, tajjeb, apparti l-ħsibijiet li kienu minn dejjem u jibqgħu dejjem li inti tista' tkun ma' xi ħadd imma tkun qed moħħok f'xi ħaġa oħra li m'għandix taqsam ma' dik il-persuna li qed tkellem, ma' dik il-familja li qed iżżur, tajjeb. U allura ibqgħu hemm sa ma titilqu minn, ibqgħu preżenti, ibqgħu attenti, preżenti għal dik il-persuni, għal dik il-persuna li qegħdin tkellmu u twasslu l-bxara tajba. U mbagħad itihom ukoll l-aħħar soluzzjoni għal min ma jilqakomx u min ma jismakomx. Tinkwieta xejn. Farfar it-trab bħala xhieda kontrihom li ma taqbilx ma dak illi huma qegħdin jgħidu, ma dak illi huma forsi ma jridux jagħtu każ lil Sidna Ġesu Kristu u t-tagħlim tiegħu ma jimpurtax. Ir-responsabbiltà hija tagħhom u mhijiex tiegħek, dmirek ippruvajt u għamiltu, sempliċiment imxi għand familja oħra, imxi f'post ieħor. U hekk jgħidilhom, farfru t-trab minn saqajkom bħala xhieda kontrihom. U hekk għamlu d-dixxipli. Ejjew aħna wkoll anke llum
f'din it-tifkira ta' Sant'Agata. Inkunu sodi biżżejjed fil-fidi tagħna f'kull ċirkustanza ta' ħajjitna biex inkunu evangelizzaturi biex inwasslu verament il-bxara tajba lil bnedmin kollha li jiltaqgħu magħna fil-ħajja ta' kuljum. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Jew flimkien nresqu it-talb tagħna, eħles mulej il-Knisja tiegħek mit-tiġrib tal-ħżiena biex bla tfixkil twassal il-bxara tajba tas-salvazzjoni sa truf l-art kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati qawwa lil dawk li konsagraw ruhom lilek bil-voti tas-safa, tal-faqar u tal-ubbidjenza biex bħal Santa Agata jibqgħu dejjem fidili fil-ħajja li għaliha sejjaħtilhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li aħna l-koll bħal Santa Agata nsibu grazzja quddiemek bis-safa ta' ħajjitna u bil-qawwa li nuru fix-xhieda li nagħtu għalik quddiem id-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Illum mod speċjali nitolbu għal dawk kollha li qegħdin isofru mill-breast cancer biex il-mulej jieqaf magħhom jgħinhom b'ħafna nies ġenerużi illi jgħinu lil dawn il-persuni u għamil mulej li anki din l-esperjenza tkun esperjenza li tqarreb il-persuna iktar lejn il-verità tiegħek u lejk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu Kristu iben Alla l-ħaj fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li jkollna dejjem kif kellna fl-imoddi lajnuna f'waqta ta' Santa Agata biex neħilsu minn kull tiġrib u minn kull teddid għal fidi tagħna. Int li tgħix u ssaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej mnidejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla taħnina blaqis, birek l-offerta li qed nagħmlulek wettaqna fil-fidi li stqarret Santa Agata sa xerdet demma għalik bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr. Għaliex Santa Agata ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef, issaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu flimkien mal-qawwiet tas-sema u ngħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara lik il-ħajl kalċi reġarat il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, inroddu lek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokun tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Eljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet, mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalna Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħaresx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħenjin dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa għamel li nsiru nixbħu lil Santa Agata fil-qawwa tal-għaġeb li wriet sal-aħħar biex jissoqilna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna li jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina inti jomna li jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera min hu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek
ikun li trid int kif is-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfirna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana Omm tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva lilek nitniedu. Aħna u li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u orina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Omm ta' Kristu. Itlob għalina. Omm
tal-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull fuħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. enna lina, Itlob għalina qaddisa Omm Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna qaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem Amen, bi Kristu Sidna. Amen. amen, Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġerew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. amen, Talba lil San Giusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. amen, San Giusepp, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, Santa Agata, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. thank you